Il-ktieb bil-Malti li qisu dal-aħħar kont qed nirritorna għalih huwa proprju dan il-fabrikant tal-marjonetti ta' Mario Azzoppardi. Anka fl-istadju tal-ħajja tiegħi naħseb illi jiġbidni leħ bil-mod kif iħares lejn il-ħajja. Bniedem huwa liberu jolef din id-dinja. Philosophy jgħidu he is free, but everywhere he is in chains, kien qal Sartre. Jarana bħala marjonetti. U hemm xi ħadd li qed joħloqna, il-ħalliq joħloq il-bnedmin, imma jagħmlilna l-viti, jagħmlilna toqba minn fejn iddenlu. In-normal ma jeżistix. Kull fejn ngħidu normal qegħdin nagħmlu inġustizzja lil xi ħadd. Lil min ma jaqax taħt dan is-suppost normal. U l-iskop tagħna huwa li nagħmlu storja sabiħa ta' pjaċir fil-fatt.